Numru ta' dermatoloġisti urew it-tħassib tagħhom għal fatt li ma jistgħux jagħtu trattament meħtieġ il-pazjenti li għandhom l-iskejbiż. Dan minħabba li l-mediċini jinsabu out of stock li ma' mediċini ilhom nieqsa għal 8 ġimgħat sħaħ. Kien propju fil-bidu ta' Aprili l-Assoċjazzjoni Maltija tad-Dermatoloġija flimkien mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċini fis-settur pubbliku appellaw lill-Gvern kif ukoll lill-awtoritajiet konċernati sabiex tissolva din il-problema immedjatament u f'pajjiżna ikun hawn provvista ta' mediċini illi jfejqu din l-infezzjoni. Saħqu li hija responsabilità tal-Gvern u tal-awtoritajiet tas-saħħa li jipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti wawċi kollu. Iżdissa għadda kważi xahar u din il-problema għadha qed tippersisti. Għal-bidu kelliem mal-Ministeru tas-Saħħa kien qalilhom li l-mediċini jinsabu disponibbli u li l-istokk il-ġdid se jitqassam dalwaqt. Iżda sa issa il-pazjenti għadhom qed jistennew. Iż-żewġ assoċjazzjonijiet qalu li pajjiżi oħra Ewropej mhux qed jaffaċċjaw nuqqas ta' mediċini illi jfejqu din l-infezzjoni. Fl-ewwel 3 xhur tas-sena kien hemm total ta' 64 każ ta' scabies li hija infezzjoni li taffettwa l-ġilda u li titieħed relattivament f'qasir żmien permezz ta' kuntatt bejn persuna u oħra kif ukoll permezz tal-użu tal-istess oġġetti. Apparti din il-mediċina bħalissa f'pajjiżna għandna madwar 23 mediċina out of stock.